Il-ġimgħa 2 ta' Marzu kienu mxandra l-ewwel darba recordings li fihom il-Kunsiller Nazzjonalista Julian Galea kien iddikjara li fin-negozju tiegħu il-laburisti għandhom l-inqas paga u n-nazzjonalisti għandhom iżjed. Minkejja dawn id-dikjarazzjonijiet mill-aktar xokkanti li ammontaw għal diskriminazzjoni politika, Julian Galea xorta tħalla jkontesta l-elezzjoni tas-Sibt li għadda u kien l-aħħar kunsiller elett fil-lokalità. Is-Sindku Nazzjonalista ġdid ta' Taslima Anthony Kirkhope meta mistoqsi fuq dan il-każ qal li filwaqt li hu ma jaqbilx ma' dak li qal Julian Galea għalih il-każ issa huwa magħluq. Żgur ma naqbilx ma' dak it-tip ta' diskors. Forsi intqal f'sitwazzjoni wkoll irridu nammettu. L-ewwel ħaġa jiena nqisu bħala każ magħluq u rridu nħarsu minn issa l-qudiem. Iżda fil-waqt li għas-Sindku Nazzjonalista l-każ issa huwa magħluq, id-Direttur tax-Xogħol u Relazzjonijiet Industrijali beda jinvestiga l-każ. Kien Julian Galea nnifsu li mal-ġurnal The Times ikkonferma li qed ikun investigat brabta mal-kummenti li għadda f'dan ir-rigward waqt laqgħa tal-Kunsill Lokali. Uffiċjali mid-Direttorat tal-Impjiegi u Relazzjonijiet Industrijali diġà żaru l-istabbiliment ta' Julian Galea fejn Galea intalab jgħaddi l-informazzjoni u d-dokumentazzjoni dwar il-pagi tal-ħaddiema. L-ammissjoni ta' Julian Galea dwar il-mod kif jiddiskrimina ma' impjegati ta' twemmin laburista tammonta l-ksur tal-liġi.